Il-mistoqsija din, inti fid-dbatija se temmen dak li tgħid il-kelma tal-Alla, jew se temmen dak li qed tara jew li tixtieq temmen f'dak il-mument. Il-qalb hemmhekk qiegħda għax bħala nsara m'għandniex bażi oħra għall-fidi tagħna. Aħna bħala nsara m'għandniex bażi oħra għall-fidi tagħna, qiegħda biss ibbażata fuq il-kelma u għalhekk nerġa' mmur fuq li qed qabel. Meta aħna għandna Ġesu jagħti dik il-parabola ta' dak il-bidwi li mar jitfa' żerrija li hija simbolu tal-kelma, u min telet qalb ix-xewk, u min telet fil-blatt, u min telet fil-ħamrija. Dik il-kelma aħna fina x'qed issib? Qed jiġi l-asfur li x-xitan qed inaqqara, jekk inaqqara jiena fis-salib mhux se jkolli fuq il-bażi għal xiex nemmen. Aħna hemm bażi għall-fidi tagħna, il-fidi tagħna mhix xi ħaġa razzjonali bla sens nivvintawha skont xi jaqblilna. Il-bażi tal-fidi hija l-kelma, imma kemm aħna maġunin fil-kelma. Jekk il-kelma kemm qed issir parti mill-ħajja tiegħi, il-Vanġelu f'kelma waħda, kemm huwa parti minn ħajti, li jiena għandi fuq xiex norbot, li jiena nista' nemmen dik il-kelma, anka qudiem il-mument traġiku tal-ħajja tiegħi, hemm kelma li jiena nista' norbot magħha li hija l-kelma tal-Alla u għax ta' Alla nista' nisriħ fuqha, mhux għax ta' bniedem, kif jgħidilna San Pawl, ilqu l-kelma tal-Alla kif tassewwi. Marija ma tistax tifrida mill-kelma. Ma tistax Elisabetta l-Ispirtu Santu urija eżatt is-sigrit ta' Marija. Ħina dik li jemnet kull ma bagħti jgħidilha, forsi l-mistoqsija tagħni din, inti l-mulejx qed jgħidlek. Għax ma tix temmen dak li tixtieq temmen, il-mulejx qed jgħidlek. Alla x'inhu jgħid, jiġifieri Marija, kif se tibqa' temmen għax baqgħet temmen il-kelma, mhux l-episodji li kienu qegħdin jiġru. Jiġifieri inti anka fil-mumenti bes tiegħek tgħid li ma temminx għax qed tara dbatija, imma dak ifisser jiġifieri li inti il-kelma tal-Alla warrabta, m'għandikx aktar dik il-bażi. Allura il-bażi meta kontejt li kont temmen x'kienet? Dik il-mistoqsija. Meta kontejt li kont temmen għax ħadra drabi huwa fid-dbatija illi ma nibqgħux nemmnu. Meta ma kienx dbatija, x'kienet il-bażi tal-fidi tagħna? Kienet il-kelma tal-Alla jew kienu ċirkustanzi? Għax fl-aħħar mill-aħħar jekk nanalizzaw l-affari spiritwalment hija dik se terbaħ il-kelma jew iċ-ċirkustanzi li fihom qed tgħix. Jiena nemmen illi forsi dana konċett stramp ma nispjegah. Il-problema tan-nies li ma jibqux jemnu falla fid-dbatija hija x'ma jemnux falla fil-ferħ. Illi meta jiena kuntent fil-verità mhux dejjem nara l-Alla qed jaħdem, imma nattribwiha għax iċ-ċirkustanzi ġew tajbin, għax l-affarijiet huma tajbin, għaliex jien studjajt u għaddejt mill-eżami, għaliex it-tifel laħaq fejn kellu jilħaq. It-tinota ma kollha bbażati fuqi, jiena studjajt it-tifel laħaq ibbażati fuq il-qawwa tiegħi. Hemm bżonn li anke fil-ferħ aħna bħala nsara nibdew niskopru li ta' Alla. Għax allura kun qed nibbaża mhux fuq iċ-ċirkustanzi li jiena ferħan, ma fuq Alla li qed jaħdem fihom. Jekk nibqa' nibbaża fuqu, anke meta ċ-ċirkustanzi jitbidlu, Alla huwa l-istess wieħed. U l xi kuntant nitilfu l-fidi fid-dbatija għaliex il-ferħ tagħna maħniex nibnuh fuq Alla fil-ħajja, imma qed nibnuh fuq affarijiet li jiġu minn barra, mhux fuq realtà li ta' ġewwa. U allura hija interessanti, nitilfu l-fidi fid-dbatija għaliex fil-ferħ maħniex insibu l-Alla fil-verità. Fil-fatt anka nies hawn min jgħidlek qed ibati imma jkun ferħan. Imma paradoss. Paradoss. Jiena tqajt imma persuni hekk ġifieri. Imma kif jista' jkun? Possibbli u nix nagħmel kuraġġ ħafna l dawk li għaddejjem momenti ta' dbatija, jiena tkun naħdem l-isptar bħala kappillan l-isptar. Intqajt ma' persuni għaddejjin minn dbatija fiżika enormi u għandhom ferħ kbir. Nerġa' ngħid għax jibbażaw fuq l-esperjenza u l-qawwa tal-kelma ta' Alla. Għal min ma jduqix din ma tagħmel sens. Ma tagħmel sens. Il-fidi tagħna għalhekk qed nenfasizza tlaqt minn Marija mhix fidi ta' kontenut biss, jien suppost nemmen x'ngħid il-kredu nhar taħat fil-Knisja, imma x'in l-esperjenza tal-fidi tiegħi. Ejja, il-ferħ fid-dbatija iduqu minn esperjenza l-Alla. U għandna anke qaddisin li forsi jistgħu jidrumġiena l-ħut. Ġifieri San Franġis bil-pjagi u l-ifaħħar l-Alla. Pereżempju għandik eżempju ċar f'San Franġis għax ġina f'moħħiju. Naħseb kulħadd jaf kemm San Franġis kien iħobb il-ħolqien. Kulħadd forsi sema b'dak li jidulu l-kantiku tal-ħlejjaq, l-Anja. Dik meta kitiba San Franġisk? Kitiba meta ma kienx qed jara. Xi qed ifaħħar il-Alla, għażbuħija tal-ħolqien ta' mhux qed jarah.
Meta l-ħolqien qed jagħmlu ħsara lilu, infaħħar għax-xemx meta d-dawl tagħha qed għax San Franġisk nitama. Kienet jagħmlu ħsara fajnejh. Meta kien għadda mill-lejl jattakkaw il-ġrieden. Imma dan huma l-ġennati tan-nies ta' Alla u l-Marija hija waħda minnhom. Iġifieri iskit tagħha l-Madonna hemmhekk x'kien? Huwa skit ta' min mhux se jaqbad jgħid xejn? Jew huwa skit ta' minnu mimli b'xi ħaġa? Marija skit tagħha fuq is-salib mhix dik li ma taf se taqbad tgħid fuq is-salib kif jiġri li meta nkun ħdej sodda ta' marit ta' xi ħadd li ma taf se taqbad tgħidlu. Mhux iskit li ħreġ mill-vojt, imma skit li ħreġ mill-fidi. Hemm kelma jekk nistgħu nkunu ftit profondi huwa skit li fih Alla ħalaq. Qabel ma qal il-kelma kien hemm iskit. Skit totali u dak iskit Alla jiksru b'kelma. Allura huwa skit mimli b'din il-kelma. Ejjew naqduha mill-ġdid il-bażi tal-fidi tagħna. Fi-skit meta ma nafux se naqbdu ngħidu, hemm il-bażi tal-fidi tagħna li hija l-kelma t'Alla il-mulejx qal. Alla x'jgħidli fil-kelma tiegħu. Diki. U allura dik li ssir l-esperjenza tal-ferħ imma. Jiġifieri mhux il-ferħ ta' li jiġi minn barra l-ġewwa għax ħafna darbi il-ferħ tagħna dak li hu. Il-ferħ fit-tbatija ma jiġikx minn barra. Imma l-esperjenza li hija interjuri. Li tiġi mill-esperjenza t'Alla l-ewwel ħaġa. Għaliex Alla kif ħopiet wieħed Alla huwa ferħ. Imma titduqu s-salmu mhux hekk jgħidilna duqu taraw kemm hu tajb l-mulej. Però naħseb jiġi wkoll jiena mis-sens illi t-tbatija f'ħajtek ittieha skop. Ejja mmorru lura l-Marija. It-tbatija tagħha fuq is-salib. Fiex sarfet fir-realtà? Il-Madonna tbatija f'ħajjitha fuq is-salib fuq il-Golgota sarfet li hija skoprit vokazzjoni ġdida. Li hija? Li tkun hom l-umanità. Ħalli ma mmurx fuq Marija mill-ewwel, immur fuq nies iktar riċenti fi żminijietna. Lin-nies iktar faċli jekk jidentifikaw lilhom infushom magħhom. Pereżempju bħalissa aħna f'pajjiżna konna qegħdin infakru il-Monsignur Michela Zoppardi tad-Dar tal-Providenza, kulħadd jaf. Dan altaqa' ma' tbatija f'ħajtu. Waslitu biex jiskopri vokazzjoni ġdida f'ħajtu li jibda xi ħaġa l dawn in-nies. Ara, is-sofferenza ħadet saret sejħa, saret vokazzjoni għalih. Pereżempju nsemmu saċerdot ieħor, il-Monsignur Grima tad-Dar tal-Kleru. Is-sofferenza ta' saċerdoti morda u batuti issir vokazzjoni għalih biex jagħmel xi ħaġa lihom. Personaġġi li żgur kulħadd jafa, Mother Teresa. Ma kienx hemm li soħrajn li raw il-faqar fl-Indja? Però ma sarx vokazzjoni għalihom. It-tbatija ma kistritix. Qasmitha man-nies u saret sejħa biex tingħata għalihom. Ejjew noħdu issa fuq il-livelli iktar familjari fil-ħajja tagħna. Xi ħadd li għandek xi ħadd verament marit fejn naf jiena. Issib ommijiet li jieħdu ħsieb bil-missirijiet tagħhom, meta jikbru anzjani. Flok tirribella kontrija, issir vokazzjoni ġdida lik il-mod kif inti tista' tħobb, hija sejħa ġdida. Kif inti tista' tħobb il-missierek f'dak il-mument. Jekk tinnota ħafna mill-affarijiet kbar anke li jiġru fis-soċjetà vis-à-vis nies li qegħdin ibatu, jiena qed niftakar bħalissa f'Patri Leopoldo tagħna, Patri Kapuċċin hawn Malta li beda josib il-homeless. Iltaqa' ma' nies li jgħixu homeless barra triq ta' 60 sena da maħax il-pensjoni. Skopra vokazzjoni ġdida kif jibda jiftaħ djar għan-nies illi m'għandhomx fejn joqogħdu. U llum għandna l-Fondazzjoni Surit il-Bniedem li tusib il-homeless. Ġifieri dawn in-nies li l-Madonna hija l-ewwel waħda fihom. Hija dawn qasmu tbatija man-nies, raw it-tbatija bħal oħrajn. Imma waslithom li dik it-tbatija li saret sejħa lihom. U naħseb dak huwa ferħ ġdid fil-ħajja. Illi anka s-sofferenza fil-ħajja tagħna flok inħallija tkissirni, ejja nagħmilha sejħa għalija biex jiena nagħmel xi ħaġa u xi ħaġa differenti, xi ħaġa sabiħa għal ħadd ieħor. Ċertament minn tkun tibgħat it-tendenza tkun li inti naraq fik innifsek. Jiġifieri meta ngħaddu mument il-dibattija l-kol kemm aħna tkun reali. B'xi mod aħna nsiru fiċ-ċentru u rrid ħadd ieħor jifhimni. Però raw in-nies ta' fidi kemm jagħmluha differenti aħna fit-talba tribwita San Franġisk ngħidu. Għamel li nifhem il-ħadd ieħor aktar mill-ħadd ieħor jifhem lili. Mhux dak li għamlet Marija fuq is-salib? Meta taċċetta illi fit-tbatija tagħha issir omm tagħna l-bnedmin.